Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, taqfux numru dan? Dan hu n-numru 12. Daqshekk hemm numri fuq l-arloġġ tradizzjonali? 12. Araw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. F'ġurnata sieħa li il-qasira tal-arloġġ iddur mal-arloġġ kollu darbtejn. Bekk il-ħin jista' jkun kemm filgħodu u kemm filgħaxija. Eżempju, l-10 ta' filgħodu, f'dan il-ħin jiena nkun l-iskola nisma' xi lezzjoni. Jew l-10 ta' filgħaxija, f'dan il-ħin jiena nkun fis-sodda noħlom xi ħolma sabiħa. Żiżi u sħaba qed ilestu x-xogħol tal-iskola. Żiżi llum qed tagħmel ftit qari. Kika qed tagħmel ftit penġija tal-iskola. Nunu qed jikteb littri tal-alfabet. U baba u tetu fejnhom? Tetu llum m'għandux xogħol tal-iskola, allura minflok sab ftit ħin għall-aktar passatemp li jħobb, jilgħab bil-ballun. U baba fejn qiegħda? Wara li tlesti x-xogħol tal-iskola, l-aktar passatemp favorit ta' baba u li ssajjar jew taħmi xi ħaġa tajba. Imma baba, tinsix tilbes il-fardal qabel tibda ssajjar biex ma tiċċappas. Żiżi, Kika u Nunu lestew mix-xogħol tal-iskola. Mela issa huma wkoll għandhom ċans għal xi passatemp li jħobbu. Araw ftit, il-passatemp favorit ta' Kika u li taqgħet il-puzzles. Il-passatemp favorit ta' Nunu u li jdoq il-kitarra. Kemm ta' fid-doq Nunu, xi ġmiel ta' melodija. U l-passatemp favorit ta' Żiżi u li ssuq ir-rota. Matul il-ġurnata waqt li dejn tal-arloġġ iduru jduru, nilħqu nagħmlu ħafna affarijiet. Matul il-ġimgħa, nofs ta' nhar ta' filgħodu jiena ħut inqattaw l-iskola filwaqt li ommi u missieri jkunu x-xogħol. Jiena uħut nieħdu gost l-iskola u l-mama u l-papa jieħdu gost ix-xogħol. Matul il-ġurnata, il-koll nintaqgħu ma' ħbieb u nies differenti. Imma l-aktar ħin favorit tal-familja kollha huwa madwar il-5 ta' filgħaxija. Hemmu l-arloġġ. Tidu xturuni ftit in-numri il-5 ta' filgħaxija fuq dan l-arloġġ. Tiftakru fej trid timmarka li titwila? Ekku fuq in-numru 12. Il-ħin hu il-5 ta' filgħaxija, mela fuq liema numru trid timmarka li il-qasira. Ekku fuq in-numru 5, hekk l-arloġġ juri il-5. Tridu ngħidilkom il-għala dan il-ħin huwa l-ħin favorit tagħna l-kollha? Għax f'dan il-ħin ninġabru kollha mal-mejda tal-ikel u niklu l-klablina li nkunu ħejjejna flimkien. U erħilu kulħadd jirrakkonta x'ġara matul il-ġurnata. Il-papa l-iktar wieħed li jdaħħakna għax iħobb jagħmel xi praspura. U bekk inqattaw l-isbaħ siegħa flimkien. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.